Il-lejla tajba qabel xejn, dal-video ma kienx programmat, imma minħabba l-fatt li l-bieraħ kull ma milt wara l-logħba għax kien naqra tard ukoll. Ktibt kentej osra llum xtaqt li forsi nkompli nelabora fuq il-rebħa li Inter ksibna il-bieraħ kontra Parma ma aktar milli nelabora. Anke kif forsi rajtu fis-suġġett tal-video nixtieq nesprimi t-tħassib tiegħi wara din il-logħba. Issa kważi ddew 24 siegħa minnha, kulħadd kważi qal tiegħu, min sema l-YouTubers personali tiegħu bħal huma fil-każ tiegħi Luca Mastrangelo u l-ġurnalist Marco Barzaghi. Jien naħseb li minn din il-logħba konklużjoni waħda nixtieq noħroġ, m'għandniex bankina u m'għandniex flus biex insaħħu. Qed ngħid li m'għandniex bankina. Ma nafx minix qed nara plejers li impressjonaw il-bieraħ minn dawk illi kienu riservi għax hekk qed tgħiduli forsi qed tgħiduli forsi x'ismu wieħed forsi li nista' nsemmi li ħalla impressjoni tajba li kien Għażlani għax il-bqija Gagliardini laqqasu tajjeb għat-tim tal-oratorju. Correa utli fil-furketta, utli daqskemm utli furketta fil-brodu. Qed nara wkoll xi kummenti fuq rigward Manuel Cardona, Manuel OK, fuq Buffon diġà għandna post oħra. Din il-post, dan il-video nixtieq nindirizza l-iktar il-prestazzjoni tal-Inter iktar milli nitkellem fuq ħadd ieħor. Inkomplu, Dumfries ma nafx laqtu. Ġejna f'punt sfortunatament fejn tibda l-logħba, Inzaghi ħares lejn il-bank u ma nafx nisjaqbad idaħħal illa li m'hemmx alternattivi validi biex taxxaqa għandna lil players imweġġajn, Barella kien imweġġa, Brozovic kien imweġġa, Çalhanoğlu kien imweġġa, Mkhitaryan ma teħxtort imma ejja għax dan ilu ilha prattikament diġà it-tielet jew raba' logħba konsekuttiva. Qudiem weġġa Lukaku kellhom jerġgħu jilagħbu Dzeko u Lautaro li mnalla kienu illi jirnexxielu wkoll isalva l-barakka kif jgħidu Taljani. Jiġifieri hemm il-problemi. Il-problema l-kbira hija illi għandna bżonn midfielder u attakkant, imma l-problema hija illi transfer budget tal-Inter bħalissa jaqra 40 miljun taħt iż-żero, mhux tal-li m'għandniex flus, tal-li qegħdin b'40 miljun bid-dejn dak il-famuż 60 miljun dejn illi Sun Ingrid jaqtaw sal-aħħar tal-istaġun neħħilu l-20 ta' każa dej total 40. Dumfries hekk verament hemm xi offerta minn xi klabb Ingliż ma nafx qed tistennew biex jiġu jieħduh, jagħmlulna pjaċir għax jaqtawna d-dejn. Jiġifieri biss irbaħna għaddejna round li jmiss, kien hemm min qal is-sena l-oħra anke mal-Empoli batejtu, imma jiena fuq illum qed inħares fuq illum u fuq x'għandi fidi bħalissa ninsab imħasseb ħafna għaliex is-sitwazzjoni dik li fil-klan tal-Inter. On a positive note, Skurja Ċerbi fl-aħħar ġab dak il-gowl li verament kien ħaqqu wara li ġara f'Monza minn issa nidħol fiha iżjed. Imma l-kustjoni, imma Ċerbi trid tqisu bħala titolari għax illum il-ġurnata għal Ċerbi ħadlu postu l-Devrej. Nuni nistqar magħkom ħbib tiegħi segwaċi li qed issegwu dan il-video fuq kollox hekk xi supporters tal-Inter. Is-sitwazzjoni mhijiex qiegħda kif qiegħda sew qed inħoss. Nispera li m'għandu mhux ma nirkupraw
l-Vari, Barella u għal-menu Ċalanoglu u Brozovic li din is-sena ma rajniex jilab l-ewwel net biex iserħu lil Mkhitaryan u t-tieni net biex ituna dik il-kwalità li għandna bżonn f'nofs il-ground. M'inhiex qed nimmaġina li ħnibqgħu nilagħbu b'Gagliardini f'nofs il-ground. Plejer illi nafu kemm hu skars, fil-fatt il-kuntratt mhux se jġaddulu u nisperaw ukoll illi jekk almenu m'għandniex flus biex nixxu dak it-turam li għandna bżonn, almenu ikollna l-kuraġġ li nagħmlu bħal ħaddieħor u nagħtu ċans lit-tfal. Valentin Carboni pereżempju, dal-famuż Valentin Carboni li lna nisimgħu fuqu. Għax ma ntuħx ċans flok nibqgħu nilagħbu l-Korea. Korea insertawha plejer ta' Inzaghi imma. Jiddispjaċini, anzi spjaze kif jgħid Inzaghi stess, imma l-esperiment Korea falla bil-kbir. Ejja nagħtu ċans il dat-tifel naraw xi jsarraf fin-nuqqas tal-oħrajn. Għax irridu ngħidu kollox. Ir-riskju li kif qal il-bieraħ ma' Strangelo qed ħanamlu l-kumplament tal-istaġun b'żewġ attakkanti hemm qiegħed għax Lukaku iktar imweġġa milli le. Voldieri, Korea, kif qed ngħidu qasu tajjeb għall-oratorju, jiġifieri ma tistax tagħmel l-istaġun b'Dzeko u b'Lautaro. Irridu u hemm bżonn nagħtu ċans il-Valentin Carboni fuq quddiem. Mill-bqija, x'tista' tgħid, punt ieħor pożittiv kien Bellanova il-bieraħ illi irsista prattikament fi 3 minuti, mu fl-ewwel 3 minuti li daħal l-sħabi jettilhom Bellanova għamel ġa xogħol iżjed milli jagħmel Dumfries fl-logħba sħiħa. Jiġifieri naħseb li kien nota oħra pożittiva fuq Lautaro m'hemm xi tgħid, gow sabiħ ukoll bħalma kien gow sabiħ dak tal-Parma biex nkunu ġusti u ngħidu kollox, imma kif qed ngħidu llum iktar qed nikkonċerna fuq is-sitwazzjoni fil-kamp tal-Inter għaliex jien wara kollox bħala supporter tal-Inter minn dik jinteressani. Jiġifieri nistgħu ngħidu bravu Lautaro, issa jalla taqbad ran li tiskurja f'kull logħba għaliex il-gols tiegħek ser ikunu żgur importanti biex nitkellmu fl-ottika kampjonat infittxu nserħu rasna mir-raba' post li minix qed nara żjed mir-raba' post fil-kampjonat. Għamil bqija femni, il-fatt li għaddejna huwa importanti. Issa nistennew biex naraw min bejn Atalanta u Spezja ser ikun qed jilgħab magħna f'San Siro jekk Minister żbaljat fl-aħħar nofs il-ġimgħa ta' Jannar qabel id-derbi. U ġiħta ras oħra illi rridu nittakiljaw bissa lissa għada l-bot. Issa, minn hawn ħarsitna tmur fuq il-logħba tal-Verona illi mhux inbilli qed l-aħħar ma rridx nisma' sottovalutazzjoni, għandna biżżejjed problemi, din il-logħba tal-Verona jien qed nippretendi illi nilabu, nirbħu, neħelsuha minn kemm jista' jkun ħalli ngħidu serraħna rasna minn 3 punti oħra. Mill-bqija, ifimni, ma tantx hemm xi tgħid, kumment ieħor li nixtieq nitkellem fuq huwa il-fatt illi Marotta qabel il-logħba tkellem u issa anki hu qed juri l-pessimizmu tiegħu fuq il-kustjoni Skriniar illi għalija huwa plejer mitluf ma nistgħux inleħqu mal-pagi tal-Paris Saint-Germain li qed joffrulu 10 miljuni plus xi signing on fee ta' 10 miljuni hekk malli firma kontlarju ta' 6.5 perk soħra illi qed intuħ fosthom il-faxxa tal-kaptin. Il-fatt li Skriniar mhux qed jitkellem mhux qed tgħin, issa anke l-kurva qed tagħmel il-pressjoni biex jibqa'. Jiena fil-ferma tiegħi nemmen li Skriniar diġà huwa mitluf. U meta tqis illi Skriniar mitluf, De Vrij mitluf u kollox ġaqal li ma jridx iġeddet il-kuntratt, f'Lulju se jkun hemm ħafna xogħol xi jsir apparti li ikompli jinqata' d-dejn hekk kif ordnat minn Suning illi nispera falla li inquma da filgħodu u nisma' l-Inter inbijat lil xi investitur li lest jinpala l-flus għaliex ukoll
nerġa' nikkwota lil Luka Mastrangelo kif qal il-bieraħ lil Zang u nerġa' ngħidilu jien ukoll l-Inter hija xi ħaġa għalja li jew se tmantnija inkella dabrilna rasek. Naħseb illi dak li kelli x'naqla minn fuq l-istonku lajtu, infakkarkom illi dan il-video minn ftit ieħor jekk li ħadtuh minn issa ser ikun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna, għal daqstant tinsewx tagħmlu like hemmhekk ukoll biex ma titilfu ebda mill-kontenut li qegħdin noħorġu. Żewġ notamenti żgħar qabel ma nagħlaq qed nuru pjaċir li fuq diversi posts li qed intellaw qed ikollna naqra diskussjoni u kollu ntellajna ġiex posts li ħolqu naqra ta' dibattitu, waħda fuq Graham Potter ta' Chelsea u l-oħra fuq Buffon. U għada bħal dan il-ħin għal-ħabta tad-disa jirritorna il-programm prinċipali tan-netwerk tagħna Botta u Risposta. Il-programm ta' diskussjoni ta' kull nhar ta' ħamis se jerġa' jirritorna fejn issa sejrin nerġgħu nibdew ir-rutina tagħna u għada ser nitkellmu fuq il-logħba Napoli-Juventus għal daqstant inħeġġeġ is-supporters tal-Juventus biex jingħaqdu magħna għada kif ukoll se nagħtu ħarsin u żewġ logħbiet tal-Premier League li ser ikollna id-derbi ta' Manchester bejn United u City u d-derbi ieħor tan-naħa ta' fuq ta' Londra bejn Arsenal u Tottenham. Finalment, u għardi verament se nagħlqu l-analiżi tal-logħba Milan Torino li bdiet bħalissa dik se toħroġ nhar il-ġimgħa għaliex ovvjament bħal għada l-attenzjoni tkun kollha fuq Botta u Risposta. Mela, jiena li kelli xi ngħid għedtu ħudu ħsieb niltaqgħu għada fid-9 għall-programm Botta u Risposta. Il-lejl it-tajjeb u sempre forza Inter. Ciao!